Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Wara il-mowt tan-nutar Ivan Barbara li seħħet fl-Indja fl-2021, l-armla tiegħu Roseanne Barbara Zarb kienet qalet li kienet taqsam id-dħul mill-konvenji man-nutar li kienet taħdem fl-uffiċċju tiegħu. Aktar minn 20 klient resqu proċeduri ġudizzjarji kontrija sabiex jieħdu flushom lura li ma' flus kienu jammontaw għal madwar 165,000 euro. Fil-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Audrey Demikoli xedet in-nutara li kienet taħdem fl-uffiċċju tan-nutar Barbara. Hija qalet li wara il-mowt tan-nutar Barbara bosta klijenti kienu imħasbin dwar flushom. Iħadet f'idejha il-files tiegħu wara li kkonsultat mal-Kunsill Notarili u ma' martu. Hija qalet li tħallset għal pubblikazzjoni ta' konvenju u tat parti minnhom lill-armla għax kienet talbet ħlas tal-li tagħta il-file. Madankollu qalet li ma tiftakarx kemm kien l-ammont. Hija xedet li l-armla kienet qaltilha li jekk ridet tuża il-files ridet tħallas kummissjoni ta' bejn 40 u 60%. Mistoqsija kienx hemm xi ħaġa bil-miktub dwar il-ħlas, ix-xhud qalet li ma taħsibx għax maċ għandha aċċess għall-email. Xedet li meta l-uffiċċju beda jirċievi telefonati mingħand klijenti rrabjati, l-armla kienet qaltilha li ma kienx inħareġ iċ-ċertifikat tal-mewt u għalhekk il-kont tal-klijenti ma setax jiġi likwidat. In-nutara qalet li l-klijenti kienu jintalbu jħallsu għal tfittxijiet u spejjeż oħra li saru minkejja li ma tħallsux il-flus tal-konvenji. Ix-xhieda se tkompli tinstema' f'April.